Minkejja l-inċertezzi globali l-ekonomija ta' Malta qed taħdem toffri stabilta, prosperità u serħan il-moħħ. Dan kien il-messaġġ li għadda l-ekonomista Jonathan Spiteri f'kitbat opinjoni fl-aħħar pubblikazzjoni tal-Malta Today. Bit-titlu Economic Certainty in Uncertain Times, Spiteri irrefera għall-erba' aħbarijiet pożittivi li ħarġu fl-aħħar ġimgħat dwar l-ekonomija ta' pajjiżna. L-ewwel żewġ aħbarijiet ġew mill-aġenziji ta' kreditu Moody's u Scope Ratings bitnejn li huma jikkonkludu li pajjiżna għandu ekonomija li beqgħet b'saħħitha, dinamika u stabbli tant li tiddistingwi lilha nfisha mill-qagħda ta' ekonomiji oħra Ewropej. Dan fid-dawl li pajjiżna għandu konsum u finanzi pubbliċi illi baqgħu b'saħħithom. Fost il-fatturi li qegħdin jattribwixxu għal din il-qagħda ekonomika hemm suq tax-xogħol reżiljenti b'ħolqien ta' opportunitajiet ġodda u esportazzjoni kompetittiva b'mod partikolari fejn jidħlu ċipep. Spiteri nnota wkoll li l-istabilità fil-prezzijiet tal-enerġija hija miżura importanti li waslet għal dan kollu. Huwa rrefera wkoll l-aħbar li ħarġet mill-Eurobarometru li qal kif 75% tal-Maltin huma ottimisti dwar l-andament ekonomiku, b'90% jistqarru li l-qagħda finanzjarja tal-familja tagħhom hija pożittiva. Dan huwa ferm ogħla mit-38% taċ-ċittadini Ewropej li jgħidu hekk dwar l-ekonomija ta' pajjiżhom. Spiteri ma naqasx milli fl-analiżi tiegħu jinkludi ċertifikat b'saħħtu li tat il-Kummissjoni Ewropea fit-tbassir ekonomiku tagħha r-rebbieħ. Hawn intqal kif mhux biss li l-andament ekonomiku preżenti huwa b'saħħtu iżda li dan mistenni jippersisti fis-snin li ġejjin b'enfasi fuq setturi bħal gaming, is-servizzi professjonali, dawk finanzjarji u tal-informatika. Spiteri tem jinnota kif minkejja li għatfadal ħafna xi jsir biex l-ekonomija tibqa' mixja l qudiem għaliex l-ebda ekonomija mi perfetta, pajjiżna għandu jkompli jfoka fuq politika ekonomika li żid il-produzzjoni tagħha permezz ta' produttività ogħla b'investimenti fl-infrastruttura fiżika, diġitali u ambjentali.